Crime Headshot Malta Erġajti jetawn għattilet parti L-importanti il-messagġu mux kem tofoq flus ma jfissirx li jinti tajjeb għax għandek xerba views anzi dan ifisser li ħafna nies ma jifmux għax tiskisura fuq il-radio illum ma jesistux jew ejjew ngħidu li biex tismagħhom saru veru rari apparti ċerti drabi il-bija wis gravi dawn li msejħa artisti huma xejn ħlif skjavi pupazzi tal-industrija jagħmlu mużika kummerċjali tal-widna banali nistqarri sewwa li personali ħażin twaqqali l-istonku tqallali Min hawn nixtieq ngħid grazzi lil kull min b'xi mod qalbi qatali bis-saħħa tagħkom jiena bqajt għaddej qatt ma nsejt minn fejn ġejt il-mostra twelid text u trabbejt jekk trid staqsi għalija tagħmli triq riċetta ġewwa l-housing estate.